Mela ejja ninsew il-kuluri, ejja ninsew dak li huma l-avversarji tas-soltu fin-negozju, fil-politika, fix-xogħol u naħdmu flimkien. Naħdmu flimkien biex niġġieldu ġlieda li nistgħu nerbħu gwerra illi rridu ngħadduha ħalli noħorġu flimkien b'saħħitna iktar. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jindirizza l-Parlament waqt diskussjoni dwar il-coronavirus u l-mod kif qed tolqot pajjiżna. Il-gvern għamel tajjeb il-kumpaniji kbar tal-enerġija illi pratikament saru biex jinsterqu il-Maltin u l-Awċin. Jagħmel tajjeb issa biex isalva l-Maltin u l-Awċin, biex isalva l-impjiegi, biex isalva in-negozji tagħna. L-oppożizzjoni lesta illi tappoġġa b'effett immedjat pakkett finanzjarju illi jkun maħsub biex isalva l-impjiegi, biex isalva n-negozji, biex isalva il-businesses f'pajjiżna. Din id-diskussjoni saret fuq inizjattiva tal-Oppożizzjoni wara l-Gvern baqa' jaħrab milli jiddiskuti l-COVID-19 fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għal jiem sħaħ minn meta xtaqet tagħmel dan l-Oppożizzjoni. Adrian Delija ringrazzja l-Professur Charmaine Gauci, l-Chris Barbara t-tim tagħhom u dawk kollha li qed jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, l-Armata, l-Korp tal-Pulizija u l-ġurnalisti li qed jagħtu semhom fil-ġdida kontra dan il-virus. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar in-numru kbir ta' proposti li qed tagħmel l-Oppożizzjoni biex pajjiżna joħroġ minn din il-kriżi. Tul id-diskussjoni semma kemm il-darba il-fatt li d-dinja u pajjiżna jinsab fi gwerra, sitwazzjoni msejħa l-akbar sfida li se tkun qed taffaċċja l-ġenerazzjoni tagħna. Il-coronavirus beda inqas minn 3 xhur ilu f'Wuhan fiċ-Ċina u minn dak iż-żmien infirex madwar id-dinja u kien iddikjarat pandemija fl-aħħar jiem. Dan il-virus daħal Malta fis-7 ta' Marzu u sa minn dak iż-żmien il-Gvern innaqqas milli jiddiskuti dan fil-Parlament. F'Malta s'issa hawn 38 każ konfermat b'2 fiequ mid-dħul tiegħu f'pajjiżna. F'dan id-dibattitu tkellmu f'isem l-Oppożizzjoni deputati Stephen Spiteri, Claudio Grech, Beppe Fenekadami, Chris Said, Edwin Vassallo, Mario De Marco u Robert Arrigo.